Mela, illum wasanna ħanarġa ħankomplu il-sensiela li qed nagħmlu tal-kmandamenti. Illum wasanna fis-seba' kmandament. U forsi ħafna jgħidu hija dan ma tantx hemm bżonn nippritkaw fuqu, imma naħseb li hemm jiena. Ma ħanibda b'ċajta. Kien hemm wieħed li beda jissuspetta li l-mara tiegħu qed taqlibielu. U darba qal nafx nagħmel, immur id-dar kmieni. U mar id-dar kmieni, prova jiftaħ il-bib ma setax jiftħu, ġen daħal jiġri, u l-mara qalt lu wow, rajt, u isu ħassa li kien hemm xi ħaġa, u mar jiġri fil-gallerija u ra raġel fi sports car, dieħel fi sports car u qal daku. U kien hemm kabord fil-gallerija, qabdu, ġibdu, tellaw fuq iċ-ċinta u jitfgħu l-isfel waqa' miegħu. Ġi fuq il-karozza, bum, għavveċ il-karozza u mietu. Sintu, il-ġenna. Għallu, Pietru, għallu jimmit, għax il-mara tiegħi kienet qed taqlibieli, għallu u provajt impattija lil dak ir-raġel li ħadd lill-mara. Alright, għallu jien, għallu jien naf, għallu waqaf nixtri gazzetta, għallu ħriġt ħalt fil-karozza, għallu f'daqqa waħda, bum! Għallu, sipru ħijaw. U bat għallu, u jien, xkont t-tamil fil-kabord? Ok, kienem it-tielet persuna ġifiri, kienet fil-kabord. Kultant biex tifim għal xej bieċa xogħlu. Speċjalment meta tkun titranslejtja, Silvja. Imma l-adulteru huwa xi ħaġa li ilu magħna minn ma nistax ngħidu minn Adam u Eva, għax Adam ma kellux ċans għal minnu fl-ewwel ftit snin ta' ħajtu, imma ilu magħna ħanajdu hekk għal ħafna u ħafna żmien. U nixtieq li ngħid nistgħu neħelsu minnu, imma ma naħsibx. Donnu l-adulteru huwa wkoll xi ħaġa tal-entertainment. Jekk inti tara it-television u tara sensiela, tara film, tara fiha ħafna adulteru. U donnu, kif naqbad ngħid, jiċċelebrawh l-adulteru u jpoġġuk f'pożizzjoni fejn taħseb li dak li qed jagħmel xi ħaġa tajba u eċitanti. Dak huwa li juruna il-films. Li ma jgħidux huwa li meta xi ħadd qed jagħmel l-adulterju qiegħed kif naqbad ngħid jitħaq b'ħaddieħor, qiegħed jikser il-patt ma' ħaddieħor. Speċjalment meta t-tnejn ikunu miż-żewġin, ġifieri tnejn min-nies miż-żewġin u jmorru ma' xulxin u mhux mal-partners tagħhom. Ġifieri sitwazzjonijiet li fid-dinja ħolqu ħafna disgwid. Fl-Iskrittura għandna storja tal-adulterju, storja famuża ta' King David. Ġifieri naraw li l-adulterju ilu minn ħafna żmien ilu. Jew inkellek mhux adulterju dik id-drive li l-bniedem għandu għas-sess. U nsemmi drive, il-bira kont qed naqra li f'Zurich minn 1940 law il-prostituzzjoni ilha illegali. U ftit ta' żmien ilu, xi 5 snin ilu, in-nies ta' Zurich bdew igorru ħabba l-prostituti li kien hemm fit-triq. Allora l-gvern nefaq 2 miljuni francs biex bena park fejn għamlu xi 100 garax u tmur bid-drive bil-karozza inti, jkun hemm it-tfajliet, tabbi waħda, tidħol u tipparkja u tagħmel xogħolok fil-garax. Ġifieri drive-in sex place. U jgħidlek tinnegozja ma' tfajla inti kemm sa tħallasha. Sena ilu bdew igorru għax il-karozza mhux daqshekk komda u dawn il-garaxxijiet ikkonvertuhom fi kmamar. Issa li hemm il-kmamar, id-drive-in m'għadux biss għall-karozzi, tista' tmur bil-mutur jew bir-rota. Bil-mixi ma tistax imma, ma nafx għalfejn, ma tistax tmur bil-mixi, bil-fors tmur bir-rota, bil-karozza jew bil-mutur. Kultant għaddaħ imma din hija realtà. U jgħidlek fil-5 ikun hemm kju ta' karozzi lesti biex jinfetħu il-bibien. L-importanti imma li għandhom ampina jew alarm
biex jekk inqala xi ħaġa jistgħu jċempluha. Ġifieri allura qegħdin in a safe environment. Safe forsi mill-bniedem, imma naggarantilkom mhuwiex safe minn Alla. Alla dawn l-affarijiet jobodhom. Alla ma ħalaqniex biex aħna immorru ma dak, ma dik u mal-oħra, imma Alla ħalaqna biex inkunu fidili lejn il-partner tagħna. King David kellu nisa, imma x'għamel? Ra l-Beċċiba u xtaqa. U fil-fatt baqa sakemm kellu x'jaqsam magħha, nafu xi kwistjonijiet inqalgħu ħabba fiha, nafu li saħansitra wasal biex qatel lir-raġel tagħha biex ikun jista' joħodha. Ġifieri araw l-adulterju sa fejn iwaslek. L-adulterju huwa meta inti qiegħed tilab bin-nar. Fil-Proverbji għandna Proverbji 6 vers 27 u 29 hemm miktub hekk. Jista' xi ħadd iġib in-nar fi ħdanu u ħwejġu u ma jinħaraqx. Jista' wieħed jimxi fuq il-ġamar u riġlejh ma jinkwewx. Hekk min jersaq lejn mart ġaru kull min imissa ma jkunx bla ħtija. Ġifieri qed jgħidlek qed tiġib il-ġamar in-nar f'ħoġrok qed timxi fuq il-ġamar meta inti qed tagħmel l-adulterju. Proverbji 6 vers 32 ukoll jgħid imma kull min jara ma jiżni ma mara m'għandux sens. Min jagħmel dan irid jarraq lilu innifsu. Irid jarraq lilu nnifsu. Illum naħseb taqblu miegħi li id-dinja ġabet is-sess bħala xi ħaġa ta' konvenjenza, it's a commodity li nistgħu nużawha l-ħin kollu, left, right and center, kif irridu, huma min irridu, u x'ħin irridu, u barra iż-żwieġ. Alla ma ħalaqniex biex nagħmlu hekk. Alla għalfejn taħsbu li jrid li s-sess ikun fiż-żwieġ. Biex ikun hemm il-family unit, ikun hemm dik il-familja. Meta inti qed ikollok sess left, right and center, x'inti tagħmel? Jista' jkun li jkun hemm tfal li l-ġenituri tagħhom mhumiex flimkien. U dan ovvjament m'għandux ikun. U l-adulterju huwa dnub kontra iż-żwieġ. Huwa dnub kontra żwieġ. Għalfejn għax inti għamilt weda mal-partner tiegħek u meta tagħmel adulterju ksirt il-weda. Jew inti ksirtax inti miżżewweġ jew ksirtax mort ma' xi ħadd li huwa miżżewweġ. U hemm differenza minima bejn żena u adulterju. Żena hija meta tnejn min-nies mhux miżżewġin u adulterju huwa meta wieħed mit-tnejn ikun miżżewweġ. Il-konsegwenzi tal-adulterju fit-Testament l-Antik kienu iktar mill-konsekwenzi tal-żena. Ma rawx għal Ġesu, Mattew kapitlu 17, vers 4 u 6. Jgħidlek u ġibhom u qallhom, kien ikellem il-Fariżej li ġew jistaqsuh fil-fatt fuq id-divorzju, ma qallhom ma qrajtux li dak li mill-bidu ħalaqhom għamilhom raġel u mara. U qal minħabba fek raġel iħalli lill-missieru u lill-ommu jingħaqad ma' martu it-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhux iżjed tnejn, iżda ġisem wieħed. Dak mela li Alla għaqad flimkien ħa jifrdux il-bniedem. L-adulterju ikkisser din l-għaqda, daħħalt it-terza persuna fiż-żwieġ tiegħek. U allura ovvjament bil-fors huwa ħasin. Id-dinja qiegħda tbieħ is-seks, għax speċi hija xi ħaġa commodity li tinbieħ. U allura dak li jkun lest li jħallas. Jekk toqgħod taħseb daqsxejn hawn miżibilju ta' affarijiet li għandhom x'jaqsmu mas-sess jew biex iħajruk ħalli inti taqa'. Ġifieri aħna speċjalment aħna l-irġiel għax hekk magħmulin għandna problema iktar għax għalfejn id-dinja dejjem tibbombardjanna biex turina li hemm xi ħaġa aħjar.
li m'hemmx għalfej tkun fidil, li tista' tesperimenta. U inti tittoqgħod attent li iżomm għajnejk magħluqin ħanajtek. Arawx qal Ġesu f'Mattew kapitlu 5 fil-Pritka tal-Muntanja, Mattew kapitlu 5 vers 27-29. Smajtu l-intqal minn nies ta' dari, la tagħmilx adulterju, imma jien ngħidilkom li kull min ħares lejn mara biex jiżni magħha ikun ġaf qalbu għamel adulterju magħha. L-aħwa, il-riga ta' Alla, il-kejl ta' Alla mhuwiex bħal kejl tagħna. Alla mhux se joqgħod jistennik u jgħid ħannaru se jagħmilha, ħannaru se iva għamilha. Li Alla hekk inti qed taħsibha għalih diġà fallejt. Mela allura ara kemm irridu noqogħdu attenti aħna lejn xiex inħarsu, lejn ma' min nagħmluha, kollox għax nistgħu naqgħu faċilment. Oqgħod attent inti li taħseb li jinsot li ma taqax. L-irġiel nagħmlu bħalma għamel Giuseppi meta ttantatu il-mara tal-imgħallem tiegħu x'għamel? Tela jiġri il-barra. Hekk irridu nagħmlu, taħsbux li intom sodi. Tafx qal Ġesu wkoll f'Mattew kapitlu 5 vers 29, jekk għajnejk il-leminija tfixklek, aqlaħħa u armija l-bot minnek għax jaqbillek tispiċċa biċċa waħda minnek u mhux ġismek kollu jintrema fl-infern. Ovvjament, mhux qed jgħidilna litteralment taqlajnejk għax kieku mhux waħda taqlaħhom it-tnejn. Fimt, Mettjuri qed jgħidilna tħallux għajnejkom iwaqqawkom. Okay? Żommu sod. Forsi tajdu li dal-mandament mhux għalija. Le, jiena nħobb nagħmel il-negattiv u l-pożittiv. Ġifieri niġi għal-pożittiv ukoll. U forsi tajdu li jiena ġuvni. Hemm ħafna raġunijiet. Ovvjament il-mandamenti qegħdin hemmhekk kollha għal kulħadd. U kulħadd jista' japplika xi ħaġa minnhom għalih. Aħna għandna da żmien sirna li anka meta tara television toqgħod sebgħinej għax donnu li s-suġġett tas-sess qiegħed il-ħin kollu hemmhekk. Ġieli kontu mal-mara tagħkom u għaddejjin u taraw tfajla ħelwa u titħares tajti jara kemm ħelwa di. Kif tħossha il-mara tiegħek? Il-mara tiegħi taf x'tajt li kieku tħares lejn in-nisa bħalma tħares lejn il-karozzi ġat laqtek. Għax jiena meta nara xi karozza nikseronqi biex inkompli nara. Imma irridu noqogħdu attenti u ma naħsbux biss fina imma naħsbu wkoll f'dak fil-partner tagħna. Sorry irġiel li isnet naqbad magħkom imma għalkemm illum f'ġurnata ta' equality in sexes nafu li l-irġiel iktar huma suġġettibbli għal dawn l-affarijiet. Mela, aqla għajnejk minn postu. Ikompli jgħid jekk idejk tfixklek, aqla idejk u armija. Ġifieri taf xi tfisser dik, irridu nieħdu drastic action. Jekk inti għandek problema, tkellem ma' xi ħadd. Ħallihiex twaslek f'xifer l-irdum u mbagħad taqa'. Jekk hemm problema u għajnejk, idejk qed ifixkluk, tkellem ma' xi ħadd. Kien hemm wieħed li kiteb dal-kliem. Ħares ħsibijietek għax dawn isiru kliem. Ħares kliemek għax dawn isiru azzjoni. Ħares l-azzjonijiet tiegħek għax dawn isiru vizzjijiet. Ħares il-vizzjijiet tiegħek għax dawn jiffurmaw il-karattru tiegħek. L-aħwa noqogħdu attenti. Aħna ħafna drabi kif naqbad ngħid, forsi nħossuna b'saħħitna, inħossuna li le jiena sawħa nasal min issa nasal sem, imma ma nafx, jiena ngħid għalija Edwin Caruana nibża. U anka minn dejjem hekk kont li anke kan nintaqa' ma' xi ħadd qatt ma nintaqa' ma' xi ħadd tal-sess oppost waħdi. Mhux għax nibża minn dik
li tkun ħadd intaqa' miegħi, imma dik hija l-prinċipju tiegħi. Irridu noqogħdu attenti. Jista' jkun li forsi hawn xi ħadd hawnhekk li għamel adulterju. Jiena ngħidilkom, l-adulterju mhuwiex dnub li ma jinħafirx. David għamel l-adulterju u jekk naqraw Salm 51, għandek salm sabiħ ħafna li tista' tużah ħanajtek għal kollox, imma David kitbu appuntu għax għamel l-adulterju. Ma għadx jiġġustifika s-sitwazzjoni tiegħu. Prova ħanajtek jimxi mal-liġi, ma nafx nagħmel biex ma nkomplix nagħmel adulterju, noqtli l-raġel. U hekk mela ma nagħmilx adulterju, innutaw li fajnejn Alla ma ħadmitx il-biċċa xogħol, xorta kkundanna Alla, xorta qallu għamilt ħażin, xorta qallu ħadd il-mara ta' ħadd ieħor, kultant aħna nippruvaw niġġustifikaw dak li qed nagħmlu, rationalize it bl-Ingliż ngħidu, nippruvaw ngħidu iva mela ħa nara kif ħandur minn hawn u ndur minn hemm biex forsi ma niksirx il-liġi. Le, fajnejn Alla. Anke jekk qed taħsibha biex tara kif ħatamilha, ukoll trid iddur u tindem u tgħidlu aħfirli mulej. Salm 51 jibda hekk vers 1. Ikollok ħnina minni o Alla, skont it-tjieba tiegħek, skont il-kobor ta' ħnina tiegħek, naddafli ħtijieti. Aħsilni kolli mill-ħażen tiegħi u naddafni minn dnubi. Dan David is-sultan wara li mar ma' Betxiba. Ġifieri l-aħwa, jekk xi ħadd waqaf l-adulterju kemm fiżikament u kemm mentalment, mhijiex xi ħaġa li ma tinħafirx, kull ma rridu nagħmlu nduru għand Alla u ngħidulu mulej aħfirli. U vers 12 ta' Salm 51 jgħidlek: Rodli l-ferħ tas-salvazzjoni tiegħek u wettaqni bl-ispirtu qalbini tiegħek. Imbagħad nagħllem lil middinbin triqatek, bħalma qalilna Pjer, ngħidu t-testimonjanza tagħna, u l-middinbin jerġgħu lura għandek. Dik hija il-ħajja Kristjana li inti jekk waqgħid tarġa' tmur lura għand Alla, tindem, tgħidlu jaħfirlek u tgħin lil ħadd ieħor biex ma jagħmilx l-istess. Il-lingwaġġ ta' dan is-salm kieku kellna narawh fil-oriġinali, meta qed jgħid naddafni, bħal meta tgħid inti bil-Malti, orokni mill-ħmiġ tiegħi mulej, mhux sempliċement jiġifieri xarrabni ftit u tini ħasla, imma orokni u waqlali l-kallu tal-ħmiġ tiegħi. Hekk qed jgħid David. Tiftakru għall-istorja wkoll ta' meta kien hemm mara u nqabdet f'adulterju, Ġwanni kapitlu 8. Di meta marret ħaduha qudiem Ġesu. X'għamel Ġesu? Urija il-grazzja, urija il-maħfra. Imma tafx Alla mur u tidnib xi żjed. Ġifieri il-maħfra li ta' Ġesu kienet jistenna u jippretendi li din ma tagħmilx iżjed dik il-ħajja. U daf mhux għall-adulterju biss, imma għal kull dnub. Meta jien qed nitlob maħfra, meta jien qed nindem, Alla jagħtini l-maħfra, imma ma jridx ikolli f'moħħi jiena li ħanerġa' nagħmilha, għax inkella m'għandi maħfra assolutament xejn. Proverbji kapitlu 5 jgħidlek. Proverbji 4 sa 7 kollha jitkellmu fuq l-adulterju. Issa, kapitlu 5 vers 1 jgħidlek: Ibni, ħsiebek ferfi, mejjel widintek għal deni biex taraf taħseb u xoftejk iħarsu l-erf. Għax xoftejn il-mara adultera iqattru l-għasel u fomma oħla miż-żejt. Iżda l-aħħar tagħha mor daqs l-assenju, daqs sejf b'żewġ tixfar jaqta'. Riġleha neżlin lejn il-mewt, lejn is-saltna tal-imwiet, jieħu il-mixi tagħha. Xejn ma tqisha triq il-ħajja. Il-mixi tagħha hawn u lem u ma tafx fejn sejra. Ismawni u issa uliedi u min kliem fommi la titwarbux. Bija triqtek minna u tersaqx lejn il-bib dara. Vers 18 imbagħad ta' kapitlu 5 wkoll tal-Proverbji jgħidlek: ħadd tkun imbirka l-għajn tiegħek
innotaw hawnhekk. Meta Ġesu qal aqla għajnek, kienet jirreferi għal hawnhekk. Ikun imbirka l-għajn tiegħek u ifraħ bil-mara ta' żożitek. Ħadd tkun għalik bħal ċerfa maħbuba u għażiela ħelwa. Ħalli sidira jaxqek kull ħin u ħadd issaħħar dejjem bimħabbita. U għala tintilef ibni wara mara adultera u tanna ħdan ta' mara oħra. Għawa kanna il-proverbji li bħal specie etituna il-kuraġġ l-għajnuna biex dawn l-affarijiet naħarpuhom. Issa, kif nistgħu aħna insaħħu ir-relazzjoni tagħna? Agatha Christie kienet qalet, Agatha Christie waħda kittiba li tikteb il-novelli tal-detectives ngħidilhom jiena, qalet hekk li l-aħjar raġel għal-mara huwa archaeologist. Għax iktar ma tixjih il-mara, iktar se jinteressa ruħu fiha. Okay? Kien hemm raġel u mara jekk kienu ilhom miżewġin 50 sena u l-mara nafin ikunu f'kamra tas-sodda, neżat u kellha l-mera u tħares fil-mera. Għatlu, ġew, madof rażaqi saritli. Ġew ara kuxtejja x'tikmix fihom, illa għadbuni kif nifelu. Allu għajdi xi ħaġa sabiħa. Ħaseb daqsxejn, alla ħanajdlek hemm ma għajnejk għadhom tajbin. Kif nistgħu aħna insaħħu il-relazzjoni tagħna? L-ewwel nies rispett. Rispett. Nuru rispett lejn xulxin. Issa, tajdu li dan fi żwieġ biss le, issa komplu fetħuha intom. Ir-rispett għandu jkun kollu kienu dejjem imma aktar u aktar fi żwieġ. Dak li l-iktar tagħmilha miegħu għandu jkollok iktar rispett lejn xulxin. Ġifieri fuq ix-xogħol l-istess, meta inti qed taħdem ma' ħadd ieħor. U kulħadd bir-rispett skont is-sitwazzjoni li qiegħed fiha. Irġiel, toqgħodux tgorru u tgħidu kemm miljurant tal-mara tiegħi ma tafx tagħżel għax għażlet lilek. Okay, ġifieri almenu tieqa xejn il-krettu. U għamlet għażla tajba għax għażlet lili. Imma flok toqgħodu tippruvaw tbidlu lil xulxin, pruvaw ifmu lil xulxin. Dak huwa rispett, li inti għax aħna kultant naħsbu bil-fors rridu naqblu f'kollox. Le, mhux li taqbel f'kollox, mhux li jiena nibdlek għall kif irridek jien, imma li niftehmu u li nifhmu l-xulxin. Dak huwa ir-rispett. Aħna nafu li mhux jiena di, taħsbux li jiena qed ngħidha, ġifieri da fatt xjentifiku li n-nisa jitkellmu iktar mill-irġiel. Fil-fatt hemm xi ħadd li għamel studju li mara f'ġurnata tajt 35,000 kelma u raġel jgħid 20 kelma. Sorry, 20,000. 20,000, jien ngħid 20 kelma. Jien ta' kontrarju, jien naħseb ma' nisa konġej, ma' insomma, da' nawet jgħidu. Il-bira kontet tisma' waħda qalet daw l-irġiel kif huma u għal xejn ibatlu l-messaġġ ir-raġel għax qatt ma jaqrom. Għalet mbagħad minn naħa l-oħra, għasek nkun qed ngħajjad f'udnejh ma jagħti każu jismani, aħseb wara kemm se jafas buttuna biex jisma' l-messaġġ tiegħi. Kultant aħna l-irġiel veru nkunu isna spaced out jgħidula, maħniex hemmhekk. Ejja niftehmu, ejja nuru rispett il-xulxin. Hemm diversi modi ta' kif nikkomunikaw. Bl-Ingliż hemm dak li jgħidulu small talk. Ġifieri qed nitkellmu ma maħna nitkellmu fuq xejn imma qegħdin nitkellmu. Hemm serious talk, ġifieri diskursata serja. Qed titkellem fuq xi ħaġa li hemm bżonn tiddeċidi fuqha u taħseb. Għandek li titkellem fuqek. U tara x'hemm bżonn u x'm'hemm bżonn. Titkellem dak li jgħidulu soul talk, ġifieri minn ġewwa kif qed tħossok. U mbagħad ma ninsewx l-aħħar wieħed u forsi fiż-żwieġ l-iktar wieħed importanti sweet talk, ġifieri titkellem bil-ħlewwa ma' xulxin, okay? Importanti. Imma 4 affarijiet li nixtieq li jeħtieġ li nagħmlu fiż-żwieġ huma li nammettu meta nkunu ħażin,
li ngħidu id-dispjaċini, li nammettu li għandna bżonn ninbidlu u li nammettu li għandna bżonn l-għajnuna. Dawn huma importanti ħafna jekk aħna rridu nsaħħu l-żwieġ tagħna. Darba kien hemm wieħed u qal ħanagħmel seminar kif il-mara tagħkom tittrattakom ta' re. U insomma għamel riklami u kien hemm sala mballa ta' rġiel. Kulħadd jistenna fuq xiferek ta' siġġu biex jgħidilhom dan kif il-mara tagħhom sa titrattom ta' re. Tela da? Allom tridu l-mara tagħkom titrattakom ta' re, kulħadd iva. Allom okej, ftit kliem, trattawa ta' reġina. U niżel, u telaq le. Dak huwa rispett. Jekk jien nippretendi li l-mara tiegħi jew sieħbi fuq ix-xogħol jittrattani b'ċertu mod, jien irrid nibda nittrattah b'dak il-mod. Dak huwa ir-rispett. It-tieni ħaġa, responsabilità. Ħafna nies jiġġieldu għad-drittijiet tagħhom, imma mbagħad jinsew ir-responsabbiltajiet tagħhom. Ma nistax niġġieled għad-dritti jien, imma mbagħad ma nżommx ir-responsabbiltajiet tiegħi. Ġifieri aħna għandna responsabilità. Meta żżewwiġna għandna responsabilità. Mhux twaħħal f'dak u fl-ieħor, solvi il-problema. Inti responsabbli tal-żwieġ tiegħek, responsabbli tal-ħbiberija tiegħek, responsabbli fejn inti fuq ix-xogħol. Araw x'qal Pawlu l-Apostlu Filippin, kapitlu 2. Ħanaqra minn vers 1 sa 7. Porzjon sabiħ ħafna li tajjeb li tkunu tafuh bl-amment. Jekk melem xi faraġ fi Kristu, xi faraġ ta' mħabba, xi xirka tal-Ispirtu, xi ħasra u ħniena, temmu il-ferħ tiegħi billi tibqgħu taqblu ma' xulxin b'imħabba waħda, fema waħda, ħsieb wieħed. Ħalli kull wieħed iżomm lill-oħrajn aħjar minnu, la tfittxux kull wieħed dak li jaqblilkom, imma kull wieħed dak li jaqbel lill-oħrajn ukoll. Ħajkolkom fikom dan il-ħsieb li kien fi Kristu Ġesu, li għalkemm kien f'sura t'Alla ma qisix bħala ħaġa misruqa li jkun daqsalla, iżda xejjen lilu nnifsu u ħafuqu is-sura ta' Għaddej. Lest int issir għaddej għal-partner tiegħek biex tkun bħal Kristu. Waħda mill-problemi kbar fiż-żwieġ hija appuntu l-egoizmu. It-tielet ħaġa li rrid ngħid huwa romanz, romance, kif naqbad ngħid. Ħafna drabi li jiġri huwa li jgħaddi ftit żmien u dak li kontu tieħdu pjaċir bih meta kontu żgħar, issa ma tkomx, jekk qabel kontu l-ħin kollu tidu tkunu flimkien, issa ma tkomx. Jiena ninkwieta meta nisma' lil xi ħadd jieħu pjaċir għax ir-raġel tiegħu sejr x'imkien jgħid ajja ħana erba' tiem għall-Kwiet. Jiena ngħid għalija qatt ma rrid inkun erba' tiem għall-Kwiet mingħajr Silvja. Darba Eva saqsiet il-Adam, qaltlu Adam, tħobbni u dak għalla żgur li nħobbok. Alla inti l-unika mara għalija. Aħna ma nistgħux ngħidu hekk. Fimt? Imma Adam ma setax jgħid hekk, imma aħna nistgħu ngħidu hekk. Ġifieri importanti li aħna ikonna dak il-romanz. Waħda mill-pariri li jiġu mogħtija huwa li għandek tibqa' tagħmel date mal-mara u toħroġ u tkunu weħedkom teħdu pjaċir. U tantiċipaw dak li ħatamlu fl-imkien. Importanti li tantiċipaw, kemm jekk hija holiday, kemm jekk hija ikla, ixini, anke ħatoqgħodu d-dara l-kwit weħedkom, nażmin aħna diffiċli biex noqogħdu d-dara l-kwit weħedna, għax żewwiġna tfal imma ikonna neputijiet, tifmunix ħażin, nieħu pjaċir bihom, u meta jitilqu tinżel qalbi f'saqajja. Imma xirrit ngħid jiena, importanti li aħna nagħmlu ftit ħin flimkien, importanti li nieħdu pjaċir flimkien. Jekk taqra l-ktieb tas Song of Solomon huwa ktieb tajjeb ħafna
għal dawk li huma miż-żewġin. Ma ejja naraw l-ewwel Korintin kapitlu 7 x'jgħid. L-ewwel Korintin kapitlu 7 jgħid hekk, issa fuq il-ħwejjeġ li ktiftuli, tajjeb għar-raġel li ma jmiss mara, madankollu biex naħarbu ż-żena ħalli kull raġel ikollu l-martu u kull mara jkollha l-żewġa. Ħajat ir-raġel lill-martu dak li jistħoqilha u l-istess ukoll il-mara lill-żewġa. Il-mara m'għandix seta' fuq ġisimha iżda r-raġel u l-istess ukoll ir-raġel m'għandux seta' fuq ġismu iżda il-mara. La tiċċaħdux minn xulxin ħlif biss biftejjin u dan biex titolbu. Ġifieri dan huwa il-kliem ta' Pawlu l-Apostolu. Nistħajilkom tajduli forsi intom li intom ġuventur, sewwa ma da mhux għalijiet jgħid. Ovvjament mhux jien qed jgħidu, qed jgħidu Pawlu. U meta Pawlu kitbu dan il-kliem niggarantilkom jiena li kien hemm ħafna minn kienu romol, li kien hemm ħafna minn kienu ġuventur. Ġifieri l-ideal huwa dan. U għal dan aħna għandna nitolbu. Ir-romanz huwa sabiħ. U ħanajdilkom storja oħra. Kien hemm wieħed pastor u ċempillu dali ħossib il-żgħażagħ għallu jimporta tiġi tkellem iż-żgħażagħ pereżempju fil-12 ta' Settembru u tkellimhom fuq is-sess. U dak qallu mela le niġi. U dak mar jikteb fil-dajri tiegħu mela 12 ta' Settembru sess, li għal ma jikteb sess, ħanikteb yachting. Sailing. Għallu ma tiena nkun naf li għalfej. Għallu ma biex minn jekk xaħat jara li d-diarju, ma jaħsbux. Insomma, għadda ftit żmien u l-mara u dan il-lider ta' żgħażagħ ċempel u sab li l-mara. Alla isma' alla il-raġel rajt u 12 ta' Settembru, għaltu naħseb, għaltu ħanċib il-dajri u naridlek. Ġabet il-dajri, alla xġej kellem li żgħażagħ. Fetħet il-dajri, għatlu fit-12 ta' Settembru iva. Għara, għallu tu. Ta' kif se jkellimu fuq da' suġġett? Għadda f'ħajtu darbtej biss għamelek. Għallu darbtej jħin kollu jirremetti. Sa' jieġi jkellimkom fuq dal-affarijiet. Dak naħlora ta' telefon. Malakija kapitlu 2, vers 15 u 16 jgħid ħalli ħadd ma jimxi bil-qerq ma mart sożitu għax jien nobodu id-divorzju. Issa, aħna naħsbu fid-divorzju kultant u naħsbu il-gvern għamel id-divorzju. Divorzju daħal f'Malta, divorzju mhux Malta, mhux hawn. Id-divorzju tifhmuhiex biss li huwa sempliċement mort u kien hemm karta u iffirmajtu u issa ma tkunx miż-żewġin. Id-divorzju fajnejn Alla jseħħ meta raġel imur ma' mar oħra li mhijiex tiegħu. Raġel miż-żewweġ jew mara miż-żewġa li mur ma' xi ħadd ieħor li mhijiex tiegħu. Hemmhekk inti dawk il-ġisem wieħed li sar bejnek u bejn il-mara kissirtu. Tinsewx fil-żwieġ tagħna ħafna minna għadna dan il-kliem biex inżommok u nożżok millum il-qoddim għat-tajjeb u l-ħażin, fis-saħħa u fil-mart, fir-rizq tajjeb jew ħażin biex inħobbok u nożżok sa mal-mewt tlaqqana. Fimtuha? Ma fimtuhiex, ħanispjegalkom. Jekk inti Kristjan, qiegħed tagħmel adulterju, forsi tgħidli le. Jiena qatt ma ħnaqliba lill-mara tiegħi, mhux għalhekk qed nirreferi. Qiegħed tagħmel adulterju spiritwali. Qiegħed forsi lil Alla ittieħ il-ġenb u tmur ma' xi ħaġa oħra. Illut hekk għamlu u fil-fatt Alla tant irrabja li id-divorzjom. Issa jien qed ngħid lilek li inti Kristjan. Qed tagħmel adulterju spiritwali. Jekk iva trid tagħmel bħalma għamel David. Tindem u tarġa' lura
lejn Alla. Tarġa lura lejn ħanajdu hekk iż-żwieġ tiegħek ma' Alla. Issa min-naħa l-oħra, jekk inti m'intix Kristjan, għandek stedina. Alla qed jgħidlek, irrid niżżewġek. Irridek tkun tiegħi. Biex meta tkun tiegħi mbagħad ma tagħmilx adulterju. Ħanarġa naqraħilkom, forsi sta tindunaw xatt. Biex nżommok u nożżok, immaġina mela jien qed niżżewweġ lil Ġesu. Biex nżommok u nożżok mill-lum il-qudiem għat-tajjeb u l-ħażin, fis-saħħa u fil-mard, fir-rizq tajjeb jew ħażin, biex inħobbok u nożżok sa mal-mewt tlaqqana. Okay? Fit-tiġ tagħkom m'għadtux hekk, dan tagħmlu sa l-mewt. Imma ma' Kristu tittajt sa mal-mewt tlaqqana. Meta inti żżewwiġt lil Kristu, inti ħatibqa' fidil lejh fir-rizq, fit-tajjeb, fis-saħħa u fil-mard sa mal-mewt tlaqqak miegħu. Kull ma tittamel huwa tgħidlu mulej, iva, jiena rrid. L-istedina hemm qiegħda, ejjew għandi. Ejjew għandi. U Alla juża iż-żwieġ kemm il-darba fejn jitlu l-lut biex jispjega r-relazzjoni tiegħu. Ġesu, Pawlu l-Apostlu mhux Ġesu, ukoll uża iż-żwieġ biex juri r-relazzjoni tagħna ma' Kristu. Għal aħna isna dik l-arusa mlibsa l-abjad. U Ġesu huwa l-arus. Ejja morru għandu. Jekk inti forsi kont qed tagħmel adulterju spiritwali, indem u arġa' durandu. Jekk inti għadek ma tafux, għajt iva, Ġesu, irrid niżżewġek, irrid inkun l-arusa tiegħek. Aħna dalgħodu sa neħdu sehem ukoll mill-frott tad-dilja. Għalhekk issa ejja baxxu rasna sekondi nirringrazzjaw lil Mulej. Nirringrazzjaw ta' dan il-ħin li stajna nagħmlu flimkien, nirringrazzjawk ukoll li issa nistgħu naqsmu l-ħobs u l-frott tad-dilja flimkien, tolbuk biex waqt li qegħdin niklu minn dan il-ħobs, waqt li qegħdin nixorbu minn dan il-frott tad-dilja. Il-ħsieb tagħna jkun li rridu nkunu nies fidili lejn il-partners tagħna, li rridu nkunu nies fidili wkoll lejk. Jekk hawn xi ħadd li forsi dan il-mument ma jħossux li huwa Kristjan, jiena nitlob biex tgħinu ħares lejk u jgħidlek iva, irrid inkun tiegħek. Irridek tidħol f'ħajti u jiena sa nħobbok u sa nożżok fit-tajjeb u fil-ħażin, fil-rizq tajjeb, fil-rizq ħażin, fis-saħħa u fil-mard sakemm il-mewt tlaqqana fl-eternità. Tlob dan fis-Sinjor Ġesu Kristu. Amen.